Għandek il-full name, date of birth, ID card number, x'tip ta' analiżi saret, blima test sar, l-expired date tiegħu. Dan it-test sa jibda jintuża mill-korp tal-Pulizija l-ewwel darba fil-pajjiż biex jiġi stabbilit jekk persuna li qed issuq vettura hix taħt l-influenza ta' droga jew le. Ma' TVM News is-Supretendent Nicolas Vella li hu inkarigat mir-Roads Policing Unit spjega li dan l-apparat il-ġdid jiżdied ma' dak li bih il-Pulizija diġà tittestja lix-xufiera għax-xorb. Kif ġie propost se jibdew isiru testijiet għal-droga lix-xufiera li jkunu fit-toroq Maltin. Is-Supretendent Vella qal li t-test mhux sa jindika biss jekk il-persuna hix taħt l-effett ta' droga, imma wkoll taħt liema tip ta' droga. Huwa tip ta' test li jieħu sample mis-salajva fejn is-sample jittieħed mill-ħalq sakemm is-sample minn aħmar jiġi isfar. Dan is-sample jiddaħħal f'apparat sabiex ikollha chemical reaction u tindika x'tip ta' droga hemm. Ir-riżultat joħroġ f'temp ta' ftit minuti. Jekk it-test jiġi pożittiv, il-Pulizija tkompli l-investigazzjoni tagħha. Hemmhekk il-persuna kien tista' tiġi arrestata u jinħarġu l-akkużi kontriha. B'dan il-kitt, il-Pulizija sa tibda tittestja lix-xufiera droga l-arrieda, kif ukoll f'kull inċident fatali ta' traffiku u f'ħabtiet bil-feruti bħalma diġà jsir għall-alkoħol.